Il-Partit Nazzjonalista u l-kumpanija NetMedia awguraw lil Francis Zamidi Mek għal-irwol ġdid li se jibda jokkupa bħala aġent president waqt it-terminu tan-nutar Miriam Spiteri de Bono. F'avveniment li sar fid-Dar Ċentrali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li pajjiżna għandu jkun gburi għax-xogħol siewi li wettaq Francis Zamidi Mek tul is-snin. Bernard Grech fakkar kif l-ewwel xhur fit-tmexxija tiegħu tal-partit Zamidi Mek kien ta' spalla kbira li bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Rapporti li fakkar fil-legat kbir li se jkun ħalla wara snin twal ta' ħidma. Minħat jew Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino awgura lil Francis Zamidi Mek li sbaħ xewqat wara x-xogħol importanti tiegħu bħala Chairman tal-Media tal-Partit Nazzjonalista. Preżenti għal dan l-avveniment kien hemm l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, membri parlamentari, kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u ħaddiema ta' NetMedia. Francis Zamidi Mek se jkun qed jieħu l-irwol ta' aġent President wara ntlaħaq bil bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. Francis Zamidi Mek għandu storja twila fil-politika kif għamet 30 sena bejn l-1987 u l-2007 fil-Parlament Malti fejn kien katalista l-iżvilupp tal-kultura f'pajjiżna s-settur ta' turiżmu kif ukoll l-qasam tat telekomunikazzjoni bl-introduzzjoni tal-ewwel servizz ta' telefon ċellulari f'Malta. Francis Zamidi Mek inserva l 16 sena bħala Ministru f'diversi gvernijiet nazzjonalisti u anke bħala membru parlamentari Ewropew bejn l-2017 u l-2019. Intant, b'effett immedjat Zamidi Mek irreżenja mhux biss mill-karika ta' Chairperson ta' NetMedia iżda anke mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista.